Issa, tema, mela, minn joqtol għandu ċans għax joħroċ. Issa, l-nassaba, x-diskussjoni se jkun hemm mal-Unjoni Ewropea biex jingħataw fair deal. Għaliex minn u nassab jiena niltaqa' magħhom, nitkellem magħhom, niggarantilek li l-għasfur jistmaw ħafna iktar minn membri tal-familja xi kultant. Jiena li nistanajlek ġew anke fuq kwestjoni tal-protezzjoni tal-asafar u l-isparar fuq tal-protett. Li vera l-istatistika turi li kien hemm xi 18 l-għasfur li nqatel. Però wieħed irid iqis ukoll li l-istatistikaturi li huma l-minoranza tal-kaċċaturi li forsi jabbużaw mill-liġi, però aħna sodisfatti bix-xogħol li sar s'issa. L-isfortuna hija wkoll li kellna bad publicity minnaħħa ta' esponenti li għandhom interess li jagħmlu dik il-ħaġa għaliex mhijiex ir-realtà vera tal-pajjiż li m'hemm xi kontroll fuq is-sitwazzjoni. L-interess tagħhom dikjarat. Iva, ma mbagħad irid ikollok fuq il-kaċċa fil-rebbieħ. Irid ikollok ukoll sens ta' etika li inti jew ħadd ipparteċipa fil-proċess ta' nfurzar jew inkella għandek xi motivi. Però jien noqgħod attent li BBC ma tantx tikkonvinċihom biex jagħmlu stejjer jekk ma jarawx u ma jħossux u missu bidejhom taġ bil standards wera tal-BBC mhux ġejjin mhix xejn. Però kridu nitkellmu wkoll fuq affarijiet atroċi li jsiru anke barra mill-pajjiż hemm ħafna x'tir-rapport. Fil-fatt ħa nitkellmu minn hawn ftit ħin ieħor dwar l-atroċitajiet li għaddejjin fis-sir. Fuq il-mistoqsija tiegħek. Naraw feature sa 3 minuti fuq il-kaċċa f'Malta mbagħad fuq il-ċet jiġri fissir, forse naraw meta tqabbel il-dan ta' dan. Però ġo fuq il-mistoqsija tiegħek dwar l-insib, hija l-insib nafu li hija problema, problema akbar mill-kaċċa u l-insib, mill-kaċċa partikolari, però għandna pjan ġo moħħna ta' kif nistgħu napplikaw deroga, li x'inti fl-insib il-forsi tapplika deroga. Bħalissa kumitat tekniku li qed jgħinna, kem nis mill-FKNK, kem nis li huma konsulenti tal-gvern, qed jagħtu servizzi ta' fondi. Kien qed fetħet fuq xi speċi biss, sux. Speċi biss, però l-idea tagħna li hawn napplikaw għal deroga wkoll anke fuq l-insib tal-ħarifa li mhix faċli ħanajduha kif ni, però ħanippruvaw napplikaw u ħanaraw mill-aspett tekniku jekk jirnex għax il-gvern fit 2004 kien intrabat ruħu li jagħmel breeding program. Is-sem metodu kif inti tista' tagħmel dak il-breeding program u tkun tista' tibqa' konformi ma' regolamenti tal-EU. Illum m'għadux kif kien qabel, m'għadux kif kien 10 snin ilu, ir-realtà tirrikonoxxiha li inti jekk għandek delizzju tal-kaċċa u l-insib, illum hija taħt regolamenti stretti tal-Unjoni Ewropea. Però aħna dement li nibqgħu taħt dawk ir-regolamenti u dement li nagħtu l-ispazju kollu l-min jirti jipprattika dan il-passatemp, però taħt regolamenti ċari u mingħajr abbuż għandu l-ispazju kollu meħtieġ. Min qed jabbuża hemmhekk dak ħajkollu problema kemm mal-gvern, kemm mal-FKNK u kemm naħseb jien man-nies ġenerali tal-pajjiż. Fatt fuq il-kaċċa fir-rebbieħ, x'kun tagħti kelkom mal-Unjoni Ewropea għax ma ħareġ l-ebda infringement? Mhux vera li kien hemm xi anke di qalu pereżempju li kien hemm pressjoni mill-Kummissjoni Ewropea li waqfu is-season, mhix vera dawa huma rapporti folgħod. Ma kellkomx aħna kontinwament qed nibatu u nimmonitorjaw is-sitwazzjoni. Hemmhekk għandna l-ambaxxatriċi tagħna intuha l-informazzjoni kollha li hemm bżonn, għandna l-istatistika minħa tal-Pulizija qed nuruha wkoll bis-serjetà qegħdin naħdmu fuq l-infurzar, għax l-Unjoni Ewropea li jinteressa hija li tinforza regolamenti, għax inti nuti tgħidilhom isma' rajt ħanoqgħod ma' regolamenti mbagħad tħalli kollox free for all. L-importanti li qed tidher qed tagħmel xogħol, il-pulizija qed tagħmel xogħla, u qed tagħmel xogħla. Fejn kellek l-abbuż in-nies inqabdu u tellgħu fil-qorti u anke waħlu l-multi multa qawwija. Kif se ndaħlu d-drawwa li kważi daħlet bdiet tieħla bil-mod illi barra center jieħdu magħhom kamera tar-ritratti biex jekk jaraw xi ħaġa protetta jieħdu l-ritratt u mbagħad joqdu jurru x'ritratti x'tib raw. X'taħseb? Kif ħatejnu iktar? Illi anke sens forsi toħolqu competition bejniethom u mbagħad tagħmlu ir-rijiet sorpriż ukoll. Tat-tip ta' din is-sena kellna wkoll ħanejlek kont sodisfatt anke mill-laqdiet tal-kaċċaturi li għall-ewwel darba kellna dawk li huma l-field marshals ngħidulhom, nies li huma pajżana wkoll, membri tal-FKNK wkoll, li meta jaraw xi ħaġa on the ground li ma ddoqilhomx li ġifieri jismani anke sħabhom stess.
l-edin jamlu ħażin, jirrapportaw mill-ewwel. Biex inti kollok koordinazzjoni ma' nies li qegħdin għaliex huwa fl-interess tagħna li ma jkunx hemm abbuż. Hija l-kaċċa tista' tibqa' għaddejja b'mod normali. Però idea tajba naħseb di tal-kamra kemm ma jidilliġ li kienet hemm minnhom hija minnhom, però kelli anke min wara filmat ta' tar protetta dejjem minn fuq Malta minn armant laqat, jiġifieri mhix vera li kull tajra li tgħaddi minn Malta jisparaw fuq. Jiġifieri hemm każijiet li rridu naraw kif nagħmlu biex dal-ammont inniżluhom. Jekk kien hemm 18, jien jella jkun hemm xejn, però laqqa sufer li inti twaħħal f'kull kaċċatulja u li hemm 10,000 għax ikollok 3 jew 4. Ma tinsix li tressaq biss dak li daħal fil-riserva. Insomma, għandek żbalta. Jekk ngħidlek li hemm bħalissa 600 każ pendenti quddiem il-qorti fuq sur ta' regolamenti tal-kaċċa. Tistax bi tal- matul is-snin. 600 pendenti quddiem il-kawżi. U dal-istaġun hemm ħafna għandek ħafna. Jiena rajt l-istatistika ngħidlek li inspections għamlu eluf il-pruzzi, eluf ta' inspections fuq kaċċaturi. Kien hemm kritika minnaħa tal-kaċċaturi li jisma' dejjaqnihom. Però jekk inti meta m'hemm xi ħażin, dak jiġi jħodlok ismek ħalli jara xed tagħmel jew inkella biex għandek xi dokumenti, dak huwa ġa pass pożittiv. Jien m'inhiex kuntent bis-sitwazzjoni ta' kif isir li nfurzar ukoll. Pereżempju, fuq affarijiet trivjali, fuq affarijiet żgħar, inti qed titella kaċċatur, pereżempju jekk ikollu xi problema fil-karnet deċas, ittellgħu fil-qorti. Meta inti jista' jkollok sistema ta' multi. Li ovvjament tista' twaħlu on the spot illek. Amministrattiva. Amministrattiva, qed nikloggjaw is-sistemi tal-qorti minħabba f'hekk. Meta jistgħu jkun hemm infurzar aħjar. Mill-banda l-oħra jista' jkun ukoll li inti il-pulizija tikkonċentra aktar mbagħad fuq daw il-problemi gravi. Meta inti tispara fuq tar protetta dak huwa kriminali. Allura hemmhekk irridu nipproteġu u mmexxu l quddiem biex intellgħu dak li jkun il-qorti. Grazzi ħafna ħin speċjalna, però nisperaw li jkun l-opportunità nerġa' ngħidulek tkun magħna biex nitkellmu fuq is-setturi l-oħra li hawn taħt id-dikasteru tiegħek li għaliex il-bidja u s-sajd u d-drittijiet tal-annimali huma suġġetti li hemm ħafna xtajt dwarhom, però nawgurawlek fil-ħidma tiegħek ħanifqgħod ftit moment ta' informazzjoni.